Il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm man-nies u propju huwa dan li qed iwiegħed. Kandidati idonji u li jkunu dejjem qrib in-nies. Kull lokalità jixir ilha l-aħjar u ħal-qormi mhux binqas. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem żjara fil-lokalità ta' ħal-qormi fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' residenti ma' bejjija tal-Monti kif ukoll sidien ta' stabbilimenti kummerċjali. Huwa kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley, il-Koordinatur Politiku Gianpier De Bono, deputati, kunsilliera kif ukoll diversi kandidati għal elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju, kemm dik tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali. Adrian Delija qal li ħal-qormi gawda bil-bosta fi żmien li l-Kunsill Lokali kien immexxi minn maġġoranza nazzjonalista. Tul dak iż-żmien il-Kunsill ħadem sabiex saru iktar minn 50 triq bit-tarmak, titnaqqas drastikament il-problema tal-arar, kif ukoll ħaħsieb li jirrinova numru ta' pjazzis madwar il-lokalità. Gvern Nazzjonalista kompli jsaħħaħ l-investiment f'din il-lokalità. Fil-fatt insibu li fost oħrajn Gvern Nazzjonalista investa fl-Adventure and Fitness Park, proġett li suppost kellu jitkompla tul is-snin billi jiżdiedu iktar faċilitajiet, iżda Gvern Laburista għażel li dan ix-xogħol jitwarrab. B'hekk dan il-park spiċċa abbandunat u konsegwenza ta' dan qed ikun ta' periklu għal dawk it-tfal u l-familji li jagħmlu użu minnu. Illum il-ġurnata għaw tal-assoluta, għaw outdoor gym mimli sadit, għaw bandli bil-ħbula maqtuajn, għaw l-art kollha pratikament maqluwa fejn kienet fil-laqwa ġo playground ta' xi tfal jaqgħu ma jweġġawx, l-art twaqqa it-tfal. Għal darboħra, informat li din mhix responsabilità tal-lokalità imma tal-Gvern ċentrali, il-Gvern ċentrali ma jimpurtax mill-qrima, ma jagħtix każ, iħalli mhux biss proġett li kien inbeda illi ma sar xejn dwaru, imma anke proġett li kien tlesta kien jitgawda, kien sabiħ illi kompletament mitlu u ma jtuża minn ħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar tħassib tal-bejja tal-Monti li huwa settur li prattikament qed jispiċċa u l-Gvern mu qed jagħmel xejn dwaru. Adrian Delija sostna li mijiet ta' negozji żgħar qed juru d-diżappunt tagħhom li l-Gvern mhux qed jagħtihom inċentivi u għalhekk in-negozju tagħhom sejjer lura. Huwa sostna li kull lokalità jixir ilha l-aħjar u ħal-qormi mhux binqas. Din hija wkoll parti mill-identità tagħna. Parti mill-kultura Maltija li jkollok nisa tagħna l-familji dawk li jmorru fil-villaġġ tagħhom ma jmorrux imkien ieħor fir-raħal tagħhom biex jagħmlu dak illi ikun hemm bżonn illi ikun akkwistatu u allura hija parti wkoll mill-kultura tagħna li żomm min-nies tagħna ġewwa l-irħula tagħna u tagħti il-ħajja partikolari, il-flavor partikolari tagħhom. Hemm affarijiet żgħar li jistgħu jsiru u ma jsirux. Hemm skumditajiet illi jitabbew bihom li l-Gvern kompletament għaljen għalihom u ma jimpurtax. Adrian Delija sostna li mijiet ta' negozji żgħar qed juru d-diżappunt tagħhom li l-Gvern mhux qed jagħtihom inċentivi u għalhekk in-negozju tagħhom sejjer lura. Huwa sostna li kull lokalità jixir ilha l-aħjar u ħal-qormi mhux binqas.